ċempel u għati d-donazzjoni tiegħek. Is-servizzi kollha li joffru l-Caritas huma kompletament bxejn għal kulħadd. Nixtieq minn qalbi ngħidilkom grazzi fisem dawn iż-żgħażagħ kollha. Fisem uliedkom ukoll illi qegħdin nippruvaw ngħinu biex ma jidħlux din il-problema. Fisem daw kollha li eżistana. Grazzi mill-qalb tal-għajnuna. And it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh,